Il-Prim Ministru Robert Abela żar ix-xogħlijiet ta' restawr li għaddejjin bħalissa u dawk li tlestew fil-Knisja tal-Ġiżwiti fil-Belt Valletta. Fi żjara fis-sit Dr. Abela qal li l-ħarsien tal-patrimonju Malti ma jaqafx biss mar-restawr u l-preservazzjoni iżda rrieda li nkomplu ninċentivaw id-gawdija tal-wirt li jagħtina identità. Akkumpanjat mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u mill-President tal-Fondazzjoni tal-Knisja tal-Ġiżwiti, Referendu Dr. Nicholas Duble, il-Prim Ministru saħaq li l-wirt storiku jeħtieġ jibqa' jitgawda mill-ġenerazzjonijiet preżenti. Iżda rridu naħsbu wkoll f'dawk futuri. Kien hawn li semma kif bħala pajjiż irridu nibqgħu nappoġġjaw bis-saħħa proġetti ta' konservazzjoni u restawr. Żied jinnota l-interess li jiġbdu lehom siti storiċi u inizjattivi bħal passaport ta' tfal u tal-anzjani illi jagħtu inċentivi sbieħ għal dawk li jżuru ċerti siti storiċi qed ikattru l-interess tant li llum hemm 56,000 persuna li jgawdu minn dan. Il-Prim Ministru faħħar ukoll l-irwol ta' entitajiet privati bħal Fondazzjoni HSBC Malta illi appoġġjat ukoll parti mir-restawr estensiv li qed isir. Dan apparti li l-Gvern permezz tad-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni għaddej bi proġett ta' restawr u preservazzjoni sabiex din il-ġawra patrimonjali fil-qalba tal-belt tirritorna l-istat glorjuż tagħha u tkompli titgawda min-nies. Uħud minn xogħlijiet li twettqu bi sħab mal-Gvern jinkludu xogħlijiet fuq il-ħitan u s-saqaf fuq ir-restawr tal-art tal-floratorju. Sar tibdil ukoll fis-sistemi elettriċi eżistenti. Saru tiswiet fil-ġebel, fil-Balavostri, restawr ta' twieqi, tiswija tal-art tal-irħam floratorju fis-sagristija u ġiet introdotta sistema ta' detezzjoni tan-nar ġew installati dwar ġodda fis-sagristija. Saru wkoll xogħlijiet fuq is-suffitt floratorju tal-Onorati fejn ġiet ippreservata l-iskema dekorattiva. Il-Prim Ministru Robert Abela temm jgħid li riżultati ekonomiċi pożittivi ta' Malta qed iwasslu sabiex isir investiment fl-oqsma kollha fosthom dawk kulturali u storiċi.